Is-sibt filgħodu fuq il-Monument tal-Indipendenza fi Florjana saret iċ-ċerimonja uffiċjali li fakret id-49 anniversarju tal-Jum l-Indipendenza. Għaċ-ċerimonja uffiċjali tal-Gvern fuq inizjattiva tal-Prim Ministru Joseph Muscat ġie mistieden il-kap tal-Oppożizzjoni. Din kienet l-ewwel darba li l-kap tal-Oppożizzjoni ngħaqad mal-President u l-Prim Ministru f'Jum l-Indipendenza u t-tieni festa nazzjonali li saret b'mod konġunt bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Jum il-ħelsien, l-ewwel festa nazzjonali wara l-elezzjoni ġenerali, rat li l-Gvern ibiddel il-protokoll uffiċjali u saret stedina uffiċjali sabiex l-Oppożizzjoni tkun parteċipi għal din iċ-ċerimonja. Dakinhar kien attenda Lawrence Gonzi. Tul il-kampanja elettorali l-Prim Ministru Joseph Muscat kemm il-darba qal li se jaħdem għal dik il-ġurnata fejn il-Laboristi ċelebraw l-indipendenza daqs il-Nazzjonalisti filwaqt li nazzjonalisti jiċċelebraw il-ħelsien u jħossuh tagħhom daqs kwalunkwe Laborist. Iċ-ċerimonja tas-sibt bdiet b'marċ mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien mal-Gwardja tal-Unur telqu minn Puterjala l quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan. Wara l-wasla tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Misraħ San Ġwan indaq l-innu Malti u ftit wara wasal il-President ta' Malta Giorgia Abela flimkien mal-mara tiegħu. Huwa ingħata salut nazzjonali u wara spezzjona l-Gwardja tal-Unur. Wara saret il-quddies pontifikali li kienet immexxija mill-Arċisqof ta' Malta Paolo Cremona bil-kanta Te Deum mill-Kor Collegium Musicum immexxi mill-Majestru di Kappella Dr. Dion Boħaġar. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Paolo Cremona qal li Malta mhux biss saret ħilsa, iżda żdiedu u kibru responsabiltajiet fit-tmexxija tal-pajjiż. F'riflessjoni li jagħmel huwa staqsa jekk il-fibra morali tagħna l-Maltin ma ridx lura jew il-quddiem. Qal li meta l-fibra morali tiġi nieqsa jew tiddajjef, is-soċjetà ġġarrab ħafna telf, inkluż it-telf finanzjarju. Dan kollu għad-dannu tal-poplu tagħna. Monsinjur Arċisqof saħaq li la darba l-fibra morali għandha dimensjoni soċjali għal ġid jew għad-dannu tas-soċjetà, is-soċjetà stess trid terfa' din ir-responsabbiltà u tieħu kull inizjattiva meħtieġa. Huwa talab biex fit-talb tagħna aħna f'Malta nibdew nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin ifittxu l-ażil, inkluż f'pajjiżna stess. Wara l-quddiesa pontifikali l-President Giorgia Abela flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil selmu lil Malta indipendenti fuq il-monument li jinsab fi triq l-assjedu l-kbir fil-Furjana.